L-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fil-post tax-xogħol l-OHSA ħadet azzjoni biex tara li l-scaffolding li kien ta' periklu fil-balluta għax ma kienx marbut sew jiġi ankrat kif suppost u b'mod adegwat. Il-każ ħoloq kontroversja, persuni kummentaw fuq il-medja soċjali kif hu minħabba sitwazzjonijiet bħal dawn li persuni jispiċċaw iweġġaw jew saħansitra jitilfu ħajjithom waqt li jkunu qed jaħdmu f'sit ta' kostruzzjoni. Il-persuni li kummentaw innotaw ukoll kif ħaddiema li kienu fil-post kellhom ftit jew xejn il-biss ta' protezzjoni fost periklu anke għalihom. Fi stqarrija l-OHSA spjegat li saret taf bil-każ mill-medja soċjali u bdiet tinvestiga filwaqt li appellat lil kulħadd biex jaħdem jitfit magħha ħalli jkunu assigurati postijiet tax-xogħol siguri għal kulħadd. L-OHSA talbet lil min jinnota sitwazzjonijiet ta' xogħol perikolus biex jagħmel kuntatt magħha anke b'mod anonimu ħalli l-perikli jkunu kontrollati bil-ħaddiema u terzi persuni ma jitħallewx fil-periklu.